Mill-Imsida resqet protest ġudizzjarju kontra l-Aġenzija Appoġġ blan li t-tifel tagħha jirritorna d-dar wara li ttieħdilha permezz ta' care order 13-il xahar ilu. Il-mara qed tgħid li t-tifel tpoġġet taħt care order minħabba li wettqet żball ta' darba. Fl-istess waqt qalet li minkejja li kienet vittma ta' teddid serju u kienet qed issofri minn biża' estrema lilha ħadd ma offrilha l-għajnuna. Al kontrarju, il-care order li kienet imposta kompli tkissira emozjonalment, hekk kif l-aċċess għall-bina kien rari u taħt supervizjoni stretta. Il-mara qed tgħid li minkejja li rnexxilha teleb il-problemi tagħha u kellha relazzjoni stabbli, l-appoġġ qed tirrifjuta li tneħħi l-care order bl-iskuża li hija mhijiex miż-żewġa. Iżda qalet li l-istess tifel li jinsab fl-istitut qed jitħalla ħafna drabi f'idejn foster carers li wkoll mhumiex miż-żewġin. Minkejja li l-istitut prova jagħmel dak kollu possibbli biex ineħħi l-ansjetà u d-dwejjaq tat-tifel, it-tifel prova jikkommetti suwiċidju diversi drabi u bħalissa qed jingħata kura psikjatrika l-isptar. Il-mara għalhekk qed titlob lill-appoġġ u lill-Ministru tal-Familja biex tneħħi l-care order għaliex fin-nuqqas ta' dan ser iżommhom responsabbli għad-danni. F'kummenti lil One News b'risposta għal dan il-każ, l-appoġġ qalet li tipproteġi l-privatezza tal-klijenti kollha u għalhekk ma tistax tikkummenta dwar każijiet individwali. Iżda l-appoġġ assigurat li kull deċiżjoni tittieħed fl-aħjar interess tal-minuri wara li tkun twettqet l-investigazzjoni neċessarja.